U jitkellem fawdes Joseph Muscat għal rizultati finanzjari negattivi li qed reġistra l-gvern juru nuqqas ta' għal. Refera l-konferma li fil-parlament li pajiz naħallas 7 miljon euro aktar mil-prezz miftijem għal-bini tal-mater dej. Spiza li mat inkludix l-sbtar tal-kanċer u lan għas dipartiment departiment tal-dermatologija. Kem l-operazzjoni sajna għamilna b'dawk is 7 miljoni. Ejdu liħbib Kemm l-inċentif stajna tajna l-kumpanije biex jibbazawruħom ġewawdex? Ejdu l-naħbib tijaj, min jaf kemm il familja stajna jenna biex il kontijiet ta' d tal-ilma ma' jkomplux i-kissru l-istruttura soċjali u ekonomika ta' pajisna. Il-meċċeja għal li muwix minnu dak li għalostingat li pajisna maħaret ċejn għal-Smart City u fakkar li Malta għaddit l-art għal-dan il-proġett. Joseph Muscat għal li jinsab imħasseb dwar il mod li tkellem biħ Austin Stingat dwar Smart City. Insiste li minn wijet 5000 impjeg f'dan il-proġett għandu ġor ir responsabilta Li usgur huwa li minn wijet 5000 post ta' xol u issa għet jgħid dik il-weda ma' diċtot irrit jinżam responsabli u d il-poplu. Joseph Muscat għal dal boħra l-gvern biex jirreagġixxi għal dak li żvelaw l-Economist Intelligence Unit ġimagħtejn ilu. Dawn sabu li tkabbir li qed jiftaħar bih il-gvern u għak minfuħ fuq b'kalkoli illi ma jagħmlux sens. Bil-gvern jirrapporta li tkabbir ġi minħabba żejt esportat minn Malta meta pajjiżna ma jipproduċi ebda żejt.